Għanna għandux point of order. X'inhu point of order? Point of order. L-Onorevoli Prim Ministru jgħat jikkwota minn xi ħaġa, kuntratt. Meta jikkwota minn xi ħaġa hija din il-Kamra li għandu jikkwota minn ċerti kwota u jpoġġih fuq il-mejda tal-Kamra. Qed nitolb, Mr. Speaker, biex inti titolbu jpoġġih fuq il-mejda tal-Kamra. Grazzi. Mela, jiena smajtu permettili, jiena deċidi. Il-Prim Ministru smajtu kien qed jagħmel referenza, ma mill-ebda kwotazzjoni, ma mill-ebda kien qed jagħmel referenza. Kompli bid-diskors. Perenza m'hemmx għalfejn tpoġġi d-dokumenti. Hemm ir-ruling. Kompli Prim Ministru. Sur President, dan l-intervent li għadu kif għamel l-Onorevoli David Agius, juri kemm hu mnalla li l-oppożizzjoni mhix qed tmexxi l-Gvern f'dan il-mument. Għaliex qed jgħid li qed naqra mill-kuntratt u mhux jirrealizza li qed naqra mill-mozzjoni tagħhom stess.